F'April 1942 niżlu xita ta' bombi fuq dan ix-xiber tard. Biżejjed ngħidu li f'dan ix-xahar biss niżlu qrib 7,000 tunellati ta' bombi mill-qawwiet tal-assi. Iżda f'dan ix-xahar bħala turija ta' qlubija, ir-Re George VI tal-George Cross lil-Maltin. Il-George Cross huwa tieni l-aktar unur prestiġjuż floti tal-unuri mill-Monarkija tar-Renju Unit u għalkemm ingħata aktar minn 400 darba ingħata biss darba lil pajjiż fid-dinja, lil Malta. Domingo Grima, belti ta' 90 sena, jiftakar l-avveniment ta' meta r-Re George VI tal-George Cross lil Malta fil-15 ta' April ta' 78 sena ilu. Għalkemm loti tal-George Cross kien bħallum, iċ-ċerimonja saret f'Settembru, fejn il-Prim Imħallef George Borch kien ħass salib tal-qlubija minit il-Gvernatur Lord Gort. Domingo jiftakar b'mod ċar iċ-ċerimonja li kienet saret qalb it-tifrik fi Pjazza San George. Niftakar li kienet tisir ċerimonja, kont laqt il-pjazza mill-ewwel, sibtem, dak kull ma rajt qed iċ-ċerimonja beda jaqra l-onur li tana King George V, xinu. Il-pjazza kienet ippakketa bħala ċerimonja li kien hemm. Minkejja li kien tifel, Domingo jiftakar il-kuntrast minn belt mimlija ħajja u nies joħorġu għax-xogħol sa minn kmieni fl-4 ta' filgħodu għall-kapitali tal-Baħħ. Il-belt kienet full house, kienet popolazzjoni kbira u l-belt. Qatt ma bżajt, meta għalluna se jinvaduna. Baħ, konna baħ jitraqat, kont jgħadaw ġittela ma tara l-ħatta. Jiftakar momenti meta f'Malta kien hawn xita ta' bombi mill-ajru. Billej, ma nixadu s-seċtajt, kont not nittana roħan, sakemm jaqbdu, daram jaqbdu, joqtu da' sekkura sħabna bajn nizblin bil-paraxut. B'ċertu dettall jiftakar ukoll f'dak li kienet tipprepara ommu għall-familja fil-kċina, flimkien mal-ħobs u t-sokkor. Ommi kienet tagħmel ħafna torti tal-pastart. Kunu konna ta' torti, għana nikdu bihom. Bid-bisima għalilna li minkejja li kien żmien ta' sagrifiċċju għexuh u ħarġu minnu bħala familja maquda. Niftakar bombi niżdin, nintafaddaw da' ġerriħ tal-bomba, ebe ħaqqan joħranna ġarrienu. Għad kontu munnennu l-qudis jemmu għol. Il-bombi morru ma laq frar, il-bahar, il-knisa t-ċaqlaq, ma laqtuħux. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.